Aktar kmin illum, għal-ħabta tan-nofsija ta' wara nofsinhar, Sean Coppola ta' 35 sena, residenti ħal-Qormi, tilef ħajtu f'aċċident bil-mutur fil-bypass tax-Xemxija, fil-limiti ta' San Pawl il-Baħar. Jirriżulta li Coppola li kienet jisuq mutur tal-għamla Suzuki għal xi raġuni tilef il-kontroll waqt li kienet jisuq fid-direzzjoni tax-Xemxija biex baqa' dieħel fil-barikati fin-nofs tat-triq. Waqt li triq in kwistjoni nagħlqet minnu fiha traffiku u tim mediku kien fuq il-post, ir-raġel, sfortunatament, ġie ċertifikat mejjed fuq il-post. Fuq il-post ukoll kienu preżenti membri mir-Road Policing Unit li għadha kemm twaqfet, Pulizija tad-Distrett, tal-Forensika u anki membri tal-Protezzjoni Ċivili. Il-Maġistrat Ian Farrugia ġie infurmat bil-każ u ħatar inkjesta waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Coppola, li kien mistieden fil-programm ta' One Primetime ftit ta' snin ilu, kien dilettant sew tal-muturi. Fi ftit ħin kienu bosta li sellmu l-memorja tiegħu fuq il-midja soċjali.